Il-President tal-Federazzjoni Internazzjonali tal-Futbol, il-FIFA, Gianni Infantino, għatta ġurnata impenjattiva f'pajizna fejn ġew diskussi idejat u pjanijiet dwar kif pajizna jistajenata opportunitajiet ikbar fil-futbol. F'konferenzit l aħbarijiet Infantino stqar li din kienet ġurnata importanti ħafna fl-okkazjoni tal-120 sena tal-Assoċjazzjoni Maltija għal-Futbol u għaspiega kif is suċċess ta' Malta ma jitkej biss fuq jekk kolli xċans tirbaħ it tazza ta' dinja f'kem t'investi fit talenti ta' tfal Maltin u Awċin. FIFA World Cup is won only by one country out of 211, but actually all 210 others can be world champion. Because our World Cup, our World Cup here in Malta is of course all the pro we can do for the boys and the girls. There are some boys playing here. There were boys and girls we saw this morning. Starru kol kif ġidde skussa l-idea li kurem kampjonati differenti għal timijiet nazjonali li għadhom il-bot mill-li jikwalifikaw għattazza ta' d-dinja. We were discussing earlier as well about the opportunity of organizing some mini World Cups, some mundialitos, right, of, of, of teams, again, youth teams but also senior teams, from different uh, continents who could uh, be playing together and everything is important for the ranking, everything is important for the experience uh, and obviously to do something like that here in Malta would be something very important. Il-president tal-Associazione Maltija al-Futbol Bjorn Vassallo għalli din il-ġurnata importanti sa biex jissaxu ċertu u strategiji li t-mesċew il fl flakħarċur. Għal l-Assoċjazzjoni għanda numru ta' miri realistiċi li bla poċ tal-FIFA u l-UEFA ser ikunu jistaw jintlaħqu. Ġann Infantino beda l-ġurnata tiegħu fil ground tas Salinos il-Belt Valletta fejn hemmhekk iltaqa' ma' numru ta' tfal li jipparteċipaw fil-programm bil-qari u l-kidba niskorja. Inizjattiva li tippromovi l-qari u l-kidba permezz tal-imħabba lejn il-logħba tal-ballun. Għawnek infantino qalli dinija turija ta' kemm il-futbol jista jintuża għal differenti u kemm minnu jista juħroġġit. Għawnek kuwa għadda ftit minuti jaqra ktib dwar l-istorja tal-futbol u għara tfal kellum l-opportunita' jisaqsu l-mistoqsijiet li jishtiqu. Għal din l-attività k'nem prezenti il Carbana, u il-Ministru għall-Edukazzjoni Giustin Carwana u Segretarju Parlamentari għall-Sport Clifton Grima u għal-appu koll futbol ma' ex ta' Malta li fija skurja għowlu koll. Blimkim mal-Ministru għal turizmu Clayton Bartolo u Segretarju Parlamentari Clifton Grima, Infantino zaru ukoll ix xolijiet infrastrutturali li isiru fil-ground ta' Hibernians. Għawnek faħħar il-kollaborazzjoni li għedisir bejn il-gvern u l klabs maltin sabiex il-loba tal-futbol f'pajizna tkompletinata iżjed prominenza u jittjib il-level. Wa kellu koll uffiċjali mal-Prim-Ministru Roberta Bela f'Kastilja, il-Prim-Ministru għall mal-President tal-FIFA tkellem fuq il-ġejjini ta' dan l-sport wara l-sfidi seri li ġabet maħħa l-pandemija tal-Covid-19 u ma diskutew ukoll l tal-futbol Malti permezz ta' aktar investiment fil-faċilitajiet u fit-taħriġ ta' tfal. Dr. Abela Sostna li laqat bħal dawn iwittu triq sabiex pajizna jkompli jimxil u blu -nuri u joħroġ blunuri bil-kapacitajiet tal-Maltin u lawċin.